Disa' tiem wara li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija talab għas-sospensjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil mill-partit, Delija qal li m'għandu l-ebda ħsieb li jibda xi proċedura interna fil-konfront ta' Simon Busuttil dwar il-kalunja li saret fuq il-Prim Ministru u martu. F'istqarrija tard it-tnejn filgħaxija Delija qal li dan kien se jiġi konfermat mill-Kunsill Amministrattiv tal-Partit, l-istess kunsill li talab għas-sospensjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil. B'reazzjoni l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li jagħmel tiegħu l-allegazzjonijiet folots fil-konfront tal-Prim Ministru Martu laqa d-deċiżjoni ta' Delija li jmur lura mid-deċiżjoni li jissospendih mill-partit. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' one.com.mt li Delija kellu jċedi wara li fost oħrajn kien iffaċċjat bittra ta' 16 membru parlamentari li qalulu li ma jaqblux li Simon Busuttil ikun sospiż. Jirriżulta li kienet din l-ittra l-iktar influenzat lil Adrian Delija. Fil-fatt, anki meta l-proċess ta' medjazzjoni kien diġà beda għaddej, xorta ddikjara li se jibqa' għaddej bid-deċiżjoni tiegħu. Iżda d-deputat Karol Aquilina dawwar ittra li ffirmawha dawk li fl-aħħar jinbdew jiktbu Not in my name u Stronger Together, u din l-ittra kisbet l-appoġġ ta' ħafna, tant li Adrian Delija spiċċa jibża li jitlef l-appoġġ fil-Parlament. Fil-fatt nies madwar Delija huma ddiżappuntati kif din il-mossa baqgħet għaddejja anki waqt il-medjazzjoni u finalment kienet determinanti biex Delija ċeda l-armi u għaddiet ta' Simon Busuttil. B'reazzjoni il-Partit Laburista nnota li b'dan il-pass Adrian Delija issa għamel tiegħu wkoll il-gidba dwar e-grant u millum il-qudiem anki hu għandu xi wieġeb dwar dan il-frame-up. Qal li għal iktar minn darba Delija ddikjara r-raġunijiet għaliex Simon Busuttil kellu jissospendi lilu nnifsu mill-Partit Nazzjonalista u qal li Busuttil kellu jieħu dan il-pass wara li l-Partit Nazzjonalista ibbaża l-aħħar kampanja elettorali fuq din il-gidba. Skont Delija dan kellu jsir għax kieku l-Partit Nazzjonalista ma kienx ikun kredibbli. Il-Partit Laburista sostna li l-kap nazzjonalista ċeda għal pressjoni biex għal darb'oħra ħareġ biċ-ċar li kważi s-sena wara l-inħatar kap, Adrian Delija m'għandux l-awtorità li jmexxi fil-Partit Nazzjonalista.